dawk ta' barra minn Malta. Jiena Don Walter, għaddist 45 sena ilu, servejt fil-parroċċja tal-Gargur, ta' Bormla, tal-Gżira, ta' Ħaltarxin, ta' San Bassjan ħal-Olmi, ta' Witelajn u issa inni 7 snin kważi San Gejtan u l-Ħamru. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra l-festa ta' San Girgor tal-Mirakli. Min kien dan? Dana twieled fis-sena 215 u kellu lil-ħuħ twieled ġewwa Ponzju, it-Turkija. Dana ħuħ kien jismu Atenedoru. Kien tifel ta' senjur u ta' meta kellu 14 sena iddeċidew u uħuħ jinżlu Ċesarija biex hemmhekk jistudjaw ħalli jsiru avukati, jistudjaw il-liġi. Għall-grazzja t'Alla dan flimkien ma' ħuħ iltaqgħu ma' ċertu wieħed għaref tal-liġi, għaref ukoll anke tal-katiketka, dak iż-żmien kienet li Xandra kienet iċ-ċentru tat-tagħlim, ċertu wieħed Oriġene li introduċih għal twemmin nisrani. U għamlek qegħdin naraw lil dana Girgor li propja kien għadu jismu Teodoru, rigal ta' Alla, fejn naraw lil dan San Girgor għax imbagħad biddel ismu beda jistudja t-teoloġija, beda jistudja l-filosofija, għamel kważi 7 snin, ta' 26 sena kien diġà magħżul biex isir isqof ta' Ċesarija, Neo-Ċesarija. Meta sar isqof fil-dak iż-żmien fil-djoċesi tiegħu jekk ikun hemm 10 minn nies tkun tista' ssir isqof. Issa dan fil-post kollu Neo-Ċesarija kull ma kien hemm 17-il persuna li kienu insara. F'dawn it-30 sena għaliex sfortunatament mid-żgħir ta' 55 sena ħadem bisħieħ priedka xandar. Meta ġi biex imut, mhux żgur kien fadal 17 il-persuna li kienu għadu ma salux insara. Imma, barra li kellu il-seta tal-mirakli, tantu hekk li San Girgor ta' Nizza, kien iddikjaraħ bħala tawmaturgu, jagħmel kollox tal-aġeb. Dana San Girgor kellu jiffaċċja il-problema ma' Pawlu ta' Samosata. Min kien Pawlu ta' Samosata? Pawlu ta' Samosata għal-erezija, x'kienet l-erezija? Li Ġesu Kristu li hu bniedem sar Alla, le mhux hekk. Huwa Alla li sar bniedem, it-tieni persuna tas-Santissima Trinità ħadet ġisem Ġesu Kristu permezz ta' Marija Verġna u l-Ispirtu Santu u sar bniedem. Huwa Alla li kkumpanja l-bniedem, mhux bil-kontrarju. Il-bniedem ma jikkumpanjax lil Alla u allura għalina xi fisser din l-ħaġa. Jekk il-bniedem jaħseb li sar Alla, hawnhekk għandna konfużjoni sħiħa. Jew il-kol kemm aħna ma nbabsux man-natur, ma nasbux li sirna Alla, ftakru din. Luċifru, l-anġlu tad-dawl, ħaseb li sar Alla. U Alla qabżu bil-ġenna. Jew il-kol kemm aħna bl-umiltà kollha naċċettaw l-Alla li sar bniedem biex aħna, mhux aħna nsiru Allat, aħna nsiru wali Alla tal-istess missier. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jafrinna d-nobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbuk mulej Alla tagħna. Għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek għax ilena sħiħ u bla tmiem tinsab filli dejjem naqdu lilek li minnek iġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni smajt min jgħidli, ara ż-żewġ xhieda tiegħi. Dawn huma ż-żewġ sigriti taż-żebbuġ u ż-żewġ kandilabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Jekk xi ħadd jaqbad biex jagħmlilhom il-ħsara, joħroġ nar minn fommhom li jibla l-edewwa tagħhom. Jekk xi ħadd ikun irid jagħmlilhom il-ħsara, hekk ukoll jinqered. Huma għandhom is-seta jgħalqu s-sema biex ma tagħmilx xita matul il-jiem li fihom ikunu qegħdin iħabbru. Għandhom is-seta fuq l-ilmijiet biex ibidluhom f'demm u li kull meta jridu jidorbu l-art b'kull kastik. U meta jkunu taw ix-xhieda tagħhom, il-bima li titla' mill-bir bla qiegħ tagħmlilhom gwerra, tirbaħhom u toqtolhom. U l-ġisem mejjed tagħhom iħalluh fil-pjazza tal-belt il-kbira li jsejħula b'tixbieħa Sodoma u Eġittu, hemm fejn ukoll il-mulej tagħhom kien imsallab. Xi ħud mill-popli, mit-tribù, mill-ilsna u mill-ġinus joqogħdu għal 3 ijiem u nofs iħarsu lejn il-ġisem mejjed tagħhom u ma jħallux lill-ġisma mejta tagħhom jindifnu f'qabar. U dawk li jkunu għamru fuq l-art jifirħu jitennew minħabba fihom u jagħtu rigali lil xulxin għax iż-żewġ profeti kienu jaħqru lil min jammar fuq l-art. Imma wara 3 ijiem u nofs daħal fihom spirtu ta' ħajja ġej minn Alla u huma waqfu fuq riġlejhom u biża' kbir waqa' fuq dawk li kienu qegħdin iħarsu lejhom. U semgħu leħen qawwi mis-sema jgħidilhom, itilgħu hawn. Huma telgħu lejn is-sema fi sħaba u l-edewwa tagħhom baqgħu iħarsu lejhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien imbierek il-mulej il-blata tiegħi, imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Imbierek il-mulej il-blata tiegħi li jħarriġ li jdejja taqbida u subajja taqtija. Flimkien imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Tiba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellies tiegħi, tarka tiegħi fih jien nistken u li rażżan il-poplu taħti. Flimkien imbierek il-mulej il-blata tiegħi. O Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek fuq l-arpa tal-10 kordi nannilek, int li tagħti ir-rebħa lis-slaten li teħles il-David il-qaddej tiegħek. Flimkien imbierek il-mulej il-blata tiegħi. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Saduċej, dak li jixtu l-qawmien mill-mewt u staqsew, ara Mgħallem. Mosè ħallinna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-arma biex inisser u lit lil ħuh. Issa jkun hemm 7 aħwa u l-kbir iżżewweġ u mid bla tfal. It-tieni wieħed u mbagħad it-tielet f'kelma waħda. Is-7 li kienu ħadu l-arma u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien mill-mwiet mart minn minnhom se tkun għaliex is-7 jkunu żżewġuha. U Ġesu iġibhom, il-bnedmin f'din id-dinja la jżewġu laqas jiżżewġu, imma dawk li jkunu jisħoqlhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawk la jżewġu laqas jiżżewġu għaliex anqas jistgħu imutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli u huma wlied Alla la darba qamu mill-mewt.
U li il-mejtin ummu Mosè u kollu rijom fil-rakkont ta' xita tal-Olliq għalix il-mulej jisejjaħlu Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob. Issa Alla mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin għalix għalih kulħadd jgħix. Għabżu xi wħud mill-kiddiba qalu lu Muallim sew qiegħed tgħid għax xejn iżjed ma kellhom il-wiċċ jistaqsuh. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Hawnhekk qegħdin naraw Vanġelu interessanti ħafna li jimporta lili u lilek. Għaliex x'hemm wara l-ħajja? Hemm xi ħaġa oħra, dawn is-Saduċej kien qisu bħal partit ieħor, kien hemm il-Fariżej, kien hemm il-Lut, kien hemm il-Pubblikani, kien hemm l-Anawim, il-fqar ta' Alla. Is-Saduċej kienu business minded xi purtom, rridu jgħadduh biż-żmien li Ġesu. Staqsewh mistoqsija stupida u Ġesu ħareġ minnha. Imma f'dan il-Vanġelu għandna xi ħaġa interessanti ħafna. Għaliex Ġesu jgħidilna xi ħaġa hawnhekk kif sa nkunu l-qudiem bħall-anġli. Xi tfisser bħall-anġli bil-ġwienaħ? Intiru? Le. Nkunu bħal quli Alla l-missier huwa aħna li mmorru l-ġenna b'wiċċ il-ġid jekk Alla jrid fil-Knisja trionfanti. Hemm il-Knisja militanti li huwa aħna il-koll. Il-Knisja purganti li huwa għalhekk nagħmlu l-quddies għall-mejtin tagħna biex jissaffew u hemm il-Knisja trionfanti bħal San George Preka u l-qaddisin kollha li għandna aħna fil-parroċċji tagħna bħall-anġli. Ew il-koll kemm aħna nitolbu lill-Mulej Ġesu li fuq kollox ninstabu ġustifikati quddiem. Ejx tajjeb ħabib, tagħmel ħażin. Ħu ħsieb il-proxmu. Ara, il-karità li tagħmel, hekk tgħidilna l-Iskrittura, jekk inti tagħmel karità dnubietna maħfura, tagħti xerbek il-Mulej jħobbok, Alla qed jikkumpanjak, imxi ma' Alla u Alla jurik it-triq. Anke meta tkun għaddej minn frustrazzjoni dwejjaq, ixin il-problema u xaħt jafġek, Alla qiegħed miegħek, għax Alla qed jikkumpanjak. Alla bat lill-Ibnu l-waħdini Ġesu biex jiena u inti nsiru wliedu u jiena għandi ż-żarrija tal-ħajja, jien ma mmut qatt għalkemm ġismi imut. Għalhekk ejjew il-koll kemm aħna issa nitolbu lill-Mulej fil-waqt li aħna narfu jekk Alla jrid illejla niċċelebraw il-festa ta' Kristu Sultan, għada il-festa ta' Kristu Sultan, Ġesu Sultan tal-ħolqien kollu. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja biex il-Knisja dejjem tippersevera fit-tagħlim tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għal dawk speċjalment il-Maltin u anke bnedmin oħra li forsi tilfu s-sens tal-futur. Diżillużjoni, forsi waqgħu f'xi vizzju. Qegħdin oġġezzjonati nitolbu lill-Mulej biex il-Mulej ukoll itihom is-sabar ħalli huma jerġgħu jsibu triq it-tajba fil-Mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll għal bżonnijiet ta' dawk illi ma huma qegħdin il-bot minn Alla biex dawn in-nies jafu illi huma għandhom bżonn l-għajnuna ta' Alla fil-paċi u fil-qalb ħalli jsibuha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. L-aħħar nett nitolbu għalina l-koll biex id-dinja issir pajjiż wieħed paċi u slim. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Bl-interċessjoni ta' Sintna Marija, slima dik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sakrifiċċju li ssir innofru l-kobor tiegħek jaqlana l-grazzja li nkunu fidili lejk u niksbu l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nirfuq lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem irroddulek ħajr. Għaliex għad li xejn ma jeħtieġ għat-tifhir tiegħek, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek il-ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn, imma għalina jiswilna s-salvazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġelu qaddisin kollha, intendu l-innu tal-glorja tiegħek fil-waqt li ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaliex hekk li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati, ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal, ħudu kulu l-kol minn dan għax dan u ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġalat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll. Għaliex dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li bħal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u l-bnedmin kollha l-maħfra tad-nobiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana li tolbu l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri kollha. Ftakar fil-mejtin kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bil-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna li nalkon nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħija ta' dejjem flimkien mal-Verġ li mqazzum mal-la Marija u l-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Martri, ma' San Girgor tal-Mirakli, San Girgor ta' Nizza u San Basilju li ħadmu flimkien f'Konċilju ta' Antiokkja. U l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru kun sebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu natalilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa ngħidu l-Missierna flimkien nitolbu l-mulej fil-waqt niftakru li aħna quliet tal-istess Missier nitolbuh il-ħobsna ta' kuljum u l-paċi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid kif is-semek dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dobietna bħal ma naħfru l-minuħħati għalina, la ddaħħalniex fit-tixrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħirsa dem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-ena u l-miċċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi nitolbuk tħares lejn nobietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tija slim
u l-għaqda li intrid fiha. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Issa nagħtu l-paċi ta' Ġesu lil xulxin. Il-paċi magħkom. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li sar bniedem bħalna biex jakkumpanjana fil-ħajja ta' kuljum. Dan hu Ġesu li sar bniedem bħalna biex imut, noqtluh u hekk iqum u għalhekk żera fina iż-żarrija tal-ħajja ta' dejjem. Ħejninu ma dawk li meta jieħdu l-Ewkaristija qegħdin jieħdu l-ikel għall-eternità. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna Mulej id-don tas-sagrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibna kurna nagħmluh tifkira tiegħu jkun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus sidna. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka sagramentali waslitna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Nixtiequ niġbdulkom l-attenzjoni li peress li tħassret il-fanfran tal-President, il-qudiesa ta' għada il-ħadd se tixxandar fid-9:09 ta' filgħodu bħas-soltu. Il-pubbliku mistieden jattendi għall-qudiesa fil-kappella tal-Università tal-Qroq. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-komplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattar tagħna ħlesejna u wieqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina jrid ikun iben bne bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna nubietna ħlesna min-nar tal-infern u l-ġenna l-arbeħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Alla. Hawnhekk qegħdin naraw kif l-Anġlu Gabriel minn bawt minn Alla biex imur ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Alla. Sa mill-bidunet il-Madonna kienet għaliex kellha dana il-speċjal rigal ta' Alla li tkun Alla kienet imnisla saħansitra minn ardnub tan-nisel. Missirna li jinti fis-smawiet jitqades ismek tirsaltnatek ikollet tint kif issemek dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fosti nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-ferħ. Meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta, interessanti li naraw kif il-Madonna akkumpanjat lil Elisabetta. Ġifieri l-aħħar tal-Antik Testament mal-ewwel tal-Ġdid Testament. Marija il-Knisja tikkumpanja lill-Knisja tal-Antik Testament u tintroduċi il-Knisja tal-Ġdid Testament. San Ġwan il-Battista li propja hu il-profeta li ħabbar li l-Kristu kellu jkun il-mulej. Missirna li inti fis-smawiet jitqades ismek tirsaltnatek ikolli trid kif issemek dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mdinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Ġesu sar bniedem bħalna. Alla xtaq jidħol fil-ħajja tagħna. Sar bniedem biex jakkumpanjana. Ma stax ngħid iktar u Ġesu s-sallapalija qiegħed hemm fuq le. Ġesu għadu magħna għax bat l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu fuqna biex hu jibqa' magħna, speċjalment fl-Ewkaristija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnata kieku li tint kif issemek dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija flimkien ma' żewġha San Ġusepp ma jippreżentaw lil Ġesu fit-tempju 8 ijiem wara. Hawnhekk ara daqsxejn x'meravilja ta' misteru. Alla kellu bżonn bniedem biex Ġesu jiġi adottat bħala bniedem. Aħna għandna bżonn lil Ġesu biex aħna niġu adottati bħala uliet il-Missier. Missierna li inti fis-smewet li jitqaddes ismek tiġi saltnatek kieku li tint kif issemek dak fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkontemplaw fil-ħames posta tar-Rużarju tal-Ferħ meta naraw Sidna Marija nkwetata ħafna wara 30 flimkien ma' żewġa San Giuseppe jippruvaw bifittxuh u sabuh fit-tempju. Il-ħaġa hija hawn. Marija Santisma qalet missierek u jien konna qegħdin infittxuk u Ġesu qalla ma tafx ma li jien rrid inkun f'dan missieri li ma missier. Giuseppe, missier putattiv, jew il-missier etern li hu fis-smawiet. Id-disgwit, nuqqas ta' ftehim, nitkellmu mod u niftehmu mod ieħor. Il-Madonna żammet f'qalbha f'kollox u hekk il-Madonna tikkumpanjana fil-problemi tal-ħajja tagħna, fid-disgwit, fil-problemi bejnietna, fil-mibeda, li jweġġak xi ħadd il-Madonna magħna għax il-Madonna akkompanjat lil Ġesu saħansitra sal-ponta tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġsaltnatek ikulli trid int kif issemek dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Ta' dejjem, Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajjaħlewa ta' matana. Slima lik li lek najtu għaliex aħna turufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejjew mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Issa nitolbu għal-bżonniet tal-Papa, għal-saħħtu u biex jibqa' dejjem ikkumpanja l-Knisja ta' Kristu li Ġesu Kristu fdalu fidejh. Missirna li jinta fis-smawiet għaddes ismek tiġsaltnatek ikolli titint kif issemek dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex it-tiġri, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja, mimlija bil-glorja tiegħek. Ħobżna ta' kuljum matina llum, slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkenti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben, l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom huma lejn mistieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Issrew fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben għall-erfdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa għalla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed natifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta maħalla. Itlob għalina. Mira tal-dussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Farax tal-emigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina.
Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid bit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħu jisħu dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-na għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejja mis-saħħa tar-Ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija den Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sina. Amen. Najdu talba li Samik l-Arkanġlu. Samik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbina. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżna Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tal-anġli. Itfa bil-qawwa talla fqieħ l-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe, slem għalik ħarris tal-feddej, l-arus tal-Verġni Marija li la kalla fdalek l-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qazza Giuseppe kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adiodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.